eħfef dejjem aħjar. Dan huwa l-kunċett li fuq nbena l-ewwel pass fil-proċess biex kemm jista' jkun jitnaqqas il-burokrazija żejda bit-tnedija ta' sit elettroniku għall-Kummissarju għas-Simplifikazzjoni u tnaqqis tal-burokrazija. Bit-twettiq ta' dan il-kunċett il-poplu għandu jkun moqdi aħjar filwaqt li nnaqsu l-ħela ta' flus u riżorsi umani. Stqar dan is-Segretarju Parlamentari għas-Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia meta nieda il-website simplification.gov.mt. Huwa kien akkumpanjat mis-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar kif ukoll il-Kummissarju responsabbli mis-Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia. Is-Segretarju Parlamentari fisser kif dan is-sit elettroniku huwa mfassal b'tali mod li jwassal il-messaġġ li rridu nissimplifikaw u niffaċilitaw il-proċeduri. Il-ħin huwa prezzjuż għal kulħadd kemm għaċ-ċittadin li jixxaqlu jinqeda aħjar u fil-ħin kif ukoll għan-nies tan-negozju li l-ħela ta' ħin għalihom jiswa l-flus. Huwa mistenni li l-impjegati taċ-ċivil, awtoritajiet u entitajiet oħra li jkunu parti minn din il-bidla jersu huma stess il-qudiem bis-suġġerimenti u l-pariri tagħhom ħalli jkunu simplifikati il-proċeduri. Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia qal li diġà beda xogħol estensiv fis-settur tal-MEPA biex jiġu simplifikati il-policies u l-proċeduri. Din il-bidla trid issir ukoll fl-entitajiet governattivi u l-amministrazzjoni pubblika. Huwa stieden lill-pubbliku biex isemma leħnu f'dan il-proċess billi jibgħat email fl-indirizz elettroniku li jidher fuq is-sit elettroniku jew billi jċempel fuq il-freephone 153.